L-aħħar darba li teret Charlene Farrugia kienet waslet il-Ġesmond Kassar magħruf bħala Tito id-dar tiegħu u mhux id-dar tagħha. Hekk ħareġ mill-qorti l-erba' wara nofsinhar waqt li kien qed isir il-kontraeżami mill-avukat Roberta Bonello li qed tidher għal John Woods, ir-raġel li jinsab akkużat bil-qtil ta' Charlene Farrugia. L-avukat Bonello sostniet li Tito kien qal mod ieħor fl-istqarrija li kien tal il-pulizija u konferma li Charlene Farrugia kienet saqitu lejn id-dar tiegħu u daħal ġewwa. Kassar li għadu wkoll suspettat li kien involut fil-qtil tal-mara ta' 25 sena ċaħad bil-qawwa kollha li huwa involut f'dan id-delitt u sostna fil-qorti li minkejja li għandu kondotta mimlija reati qatt ma abbuża mit-tfal, anzjani jew sawwat xi mara. Quddiem il-Maġistrat Marzjan Farrugia, l-avukat Bonello qalet lix-xhud li fid-dekjerazzjoni tiegħu li kien tal il-pulizija kien ġaħat li kien l-aħħar persuna li kien magħha. Kassar qal li ma jiġħadx li kienu joħorġu flimkien imorru jomu jew jieklu barra u għatenna li mhux jiġħad dan kollu. Għal aktar domandi tal-avukat Bonello fosthom jekk qaċmar id-dar ta' Woods huwa qal hekk: le jien kont id-dar ta' Charlene u kont mal-familja tagħha. Le, qatt ma dħalt id-dar ta' Woods. Huwa qal li ma jafx x'għamlet waħedha u jekk qatt marret għandu imma sostna li hu qatt ma mar id-dar ta' Woods. Ikkonferma wkoll li l-akkużat kien jafu u kien isellimlu. Tenna li huwa jammetti li juża droga imma qal li huwa persuna responsabbli u għandu l-qalb. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mis-Superintendent James Grech u l-Ispettur Jonathan Ransley. L-Avukat Roberta Bonello qed tidher għal Woods filwaqt l-Avukat Mario Mifsud qed jidher għal familja Farrugia. Il-kumpilazzjoni tkompli nhar l-4 30 ta' Ġunju fis-satejn ta' wara nofsinhar.